Iċ-ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika mir-rekords amministrattivi ta' Jobs Plus juru li matul l-aħħar sena sa' Ġunju il-persuni li jaħdmu biqlieħ f'sena żdiedu b'10,000 u laħqu l-193,810 persuni. Fl-istess żmien, il-persuni jirreġistraw għax-xogħol naqsu b'1009. Mill-istatistika joħroġ ukoll li l-impjiegi full-time fis-settur privat żdiedu bi 8,634 u laħqu il-146,000 ħaddiem. Fl-istess perjodu l-impjiegi mal-Gvern żdiedu b'1367 u laħqu l-45,721. Mir-rekords amministrativi ta' Jobs Plus joħroġ li bejn Mejju tal-2016 u Ġunju tal-2017 l-impjiegi żdiedu b'10,001, fosthom 703 fil-persuni li jaħdmu għal rashom. L-NSO qal li fuq medda ta' sena sa' Ġunju kien hemm żieda ta' 5.5% fl-impjiegi full-time u żieda ta' 1% oħra fl-impjiegi ta' persuni li jaħdmu bħala part-time. Mir-reġistru tal-Jobs Plus dwar l-impjiegi part-time joħroġ li sa' Ġunju kien hemm żieda ta' 25,659 persuna jew 9.7% fil-persuni li għandhom xogħol part-time minn barra x-xogħol full-time tagħhom u żieda ta' 1% jew 36,000 persuna oħra li għandhom xogħol meqjus bħala part-time biss.